L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Bis-saħħa tal-estensjoni tal-iskema ta' għajnuna finanzjarja l-ispesa addizzjonali għas-sajjieda ħareġ kif 79% tas-sajjieda qegħdin igawdu minn fuel sussidjati. Dwar dan irrapportat il-Gazzetta Kulħadd li qalet kif minn 288 sajjied irreġistrat mad-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura 228 qegħdin igawdu minn fuel sussidjat. Il-Gvern investa €1,000,000 f'din l-inizjattiva matul din is-sena, 30% aktar fuq l-ammont investit is-sena li għaddiet. Dan wassal biex mill-2022 l-hawn il-Gvern se jkun investa ma' €3,000,000. Sajjied li tkellem mal-Gazzetta Kulħadd innota l-importanza ta' din l-inizjattiva e kif sostna li kieku ma kienx għal din l-għajnuna lanqas biss kien ikun vijabbli għas-sajjieda biex joħorġu fuq il-baħar. Dan is-sussidju huwa biss inizjattiva waħda minn bosta li jambarka fuqhom is-Segretarjat Parlamentari għas-Sajt immexxi mis-Segretarju Parlamentari Alisha Buġeja Sajt li qed jaħdem ukoll fuq fost l-oħrajn il-promozzjoni tal-prodott lokali fosthom bis-seminar Ninvestu f'Saħħitna li jitfadawl fuq il-benefiċċji nutrittivi tal-ħut fid-dieta tagħna.